fil-Biblioteka Nazzjonali ta' Malta ma jinstabux biss kotba b'ħafna kitba sabiħa, interessanti, informattiva, ma jinstabu wkoll ħafna diżinji u akkwarelli, veri xogħlijiet tal-arti li forsi wieħed jimmaġina iktar hemm ċansi sajrhom f'ġo mużew jew posti dedikat għall-arti. Imma hemm ħafna xogħlijiet li jinsabu bħala kotba, xogħlijiet tal-arti, albums partikolarment ta' diżinji u akkwarelli li huma fil-fatt marbutin flimkien bħala ktieb u għalhekk jinstabu fil-Biblioteka Nazzjonali. Għandna fortuna kbira li għandna album sabiħ ta' akkwarelli impinġin mill-artist Charles Frederick de Brockdorff fl-ewwel snin tas-seklu 19. Fortunati ħafna li dal-album għadu jinstab f'kondizzjoni eċċellenti u l-kuluri għadhom miżmumin ferm sbieħ. F'wieħed minn albums li għandna ta' Charles Frederick de Brockdorff naraw album li kien oriġinarjament ikkommissjonat mill-Gvernatur Ponsonby. U fil-fatt dal-album insejħulu The Ponsonby Album. U fih naraw isu li Ponsonby xtaq ikollu sensiela ta' ritratti ta' pajjiżna nistgħu ngħidu veduti ta' Malta biex probabbilment xtaq jieħu lura miegħu l-Ingilterra fit-tmiem ta' żmien tiegħu bħala Gvernatur ta' Malta. U fil-fatt naraw sensiela ta' akkwarelli ta' San Juan. Huwa wieħed mill-isbaħ mezzi li għandna nkunu nafu il-kururi li kien hemm San Juan u żbuħija tal-tpinġijiet li kien hemm anke mal-ħajt u l-arkitettura nnifisha. U nistgħu naraw ukoll it-tibdiliet żgħar li saru tul iż-żminijiet. Wieħed mill-akkwarelli iktar utli dal-aħħar partikolarment għalina huwa l-akkwarell li juri l-kripta ta' San Juan, illi nafu li kien hemm bżonn serje ta' restawr li għadu għaddej fil-konkatedral. Imma fl-akkwarelli ta' Charles Frederick de Brockdorff naraw kif id-diżinji fuq il-ħajt ta' Niccolò Nasoni, diżinji li kienu saru 100 sena qabel, kienu għadhom jidru ferm sbieħ u fi stat tajjeb. Dan it-tip ta' informazzjoni nistgħu ngħidu viżiva servit tajjeb ukoll anke llum il-ġurnata għal mezzi ta' restawr. Aspetti ieħor interessanti dwar l-akkwarelli ta' Charles Frederick de Brockdorff propja magħmulin għal Ponsonby huma dawk l-akkwarelli li juru l-intern tal-palazz. Kif kien id-dekorat il-palazz, it-tpinġija, il-pittura li kien hemm mal-ħitan, li ma pitturi kien hemm u partikolarment ukoll l-amara sabiħa ferm li kien hemm fil-palazz f'dawk is-snin. Interessanti wkoll naraw it-twapet enormi ta' dawk is-swali. Wieħed mill-favoriti tiegħi f'dal album propju juri is-sala l-kbira li għadha sal-lum isservi bħalma kienet isservi f'dak iż-żmien. F'dak iż-żmien kien isejħula the drawing room u tinduna mis-siġġijiet mill-amara l-pjano li kien hemm illi di kienet sala fejn kienu jiltaqgħu in-nies fejn kienu jkunu mistidnin il-ħbieb tal-Gvernatur biex jitkellmu jgħaddu ftit ħin flimkien. Illum il-ġurnata din l-istess kamra insejħula the Perello Suite imma għadha sal-lum il-kamra fejn il-President ta' Malta tilqa' n-nies bħal presidenti oħrajn ta' qabilha u fejn allura jsiru laqgħat kemm importanti u uffiċjali u kemm laqgħat informali fejn wieħed jilqa' ħbieb b'mod soċjali u informali. Allura hawnhekk permezz tal-album ta' Charles Frederick de Brockdorff għandna tistgħu ngħidu ħarsa lej pajjiżna, anke bil-veduti ta' San Anton pereżempju u tal-palazzi u l-bereċ fuq kif kienet pajjiżna 200 sena ilu.